Nhar is-Sibt li ġej se tkun f'Malta l-ġurnalista investigattiva Pelin Unker li bħalissa qed tistenna deċiżjoni mill-Qorti tal-Appell fit-Turkija dwar sentenza ta' 13-il xahar ħabs wara li rrappurtat fatti mill-Paradise Papers li kienu jinvolvu n-nies fil-poter fit-Turkija kif ukoll raba tal-President Erdogan. Unker se tkun f'Malta biex tiltaqa' mal-attivisti tas-soċjetà ċivili kif ukoll għall-fġieli tal-ġurnalista Maltija maqtula Daphne Caruana Galizia. Madankollu minkejja li l-programm ta' żjara tagħha u magħruf, il-Gvern Malti ddeċida li ma joħroġx viża għall familja tagħha, jiġifieri r-raġel tagħha u b'mod partikolari għat-tarbija ta' sena. Li jfisser li minflok żjara ta' 3 ijiem, Unker kellha tbiddel il-pjanijiet li ġejja Malta għal jum wieħed biss biex tkun tista' tmur lura t-Turkija biex terġa' tingħaqad mat-tarbija tagħha. Fuq Twitter il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija reaġixxa minnu fih għad-deċiżjoni tal-Gvern Malti u ddeskrivija bħala waħda tal-mistħija. Kien l-MP tal-Partit Nazzjonalista David Kaza li stieden lil Pelin Unker biex tiġi Malta għall-attività li qed jorganizza nhar is-Sibt. Dan wara li x-xahar li għadda mar Istanbul u ltaqa' magħha. Għall-Gvern Malti viża semm għall-Alġerini, għall-eluf ta' torok li ġej jaħdmu fil-kostruzzjoni f'pajjiżna, imma għall-familja ta' 3 mit-Turkija li għax hija ġurnalista u għaliex qed tiġġieled il-korruzzjoni għal dik m'hemmx viża għall-familja ta' 3. F'diskors fil-Parlament Ewropew l-MP Kaza talab lill-Parlament, lill-Kummissjoni u lill-Kunsill biex jinsistu mal-awtoritajiet torok biex jitwaqqgħu l-akkużi kontra Unker li hi membru tal-Konsorzju Internazzjonali tal-Ġurnalisti Investigattivi.